ħadd musejal il-naħalena. Sosna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech kif għal darbohra l-awtorità tax-xandir tat ċammata l-xandir tal-istat imħallas minn flus il-poplu. Wara, il-ment imressa mill-Partit Nazzjonalista, l-awtorità saħqet li nhar it-tnejn fuq TVM u TVM News Plus ixxandret biss il-konferenza tal-aħbarijiet indirizzata fost oħrajn minn Robert Tabela. Iżda fl-ebda mument ma xandru il-messaġġ tal-kap tal-Partit Nazzjonalista. Għal-aqstant l-awtorità tax-xandir saħqet li l-istazzjon nazzjonali kellu jimxi b'mod aħjar fil-mod kif tratta trasmissjonijiet imxandra b'mod dirett marbuta mal-każ tal-inkjesta pubblika dwar il-mewt ta' Jean Paul Sofija u bekk ordnat lil PBS sabiex immedjatament qabel l-aħbarijiet ta' 8 ixxandar il-filmat ta' 2 minuti u 2 sekondi bl-indirizz oriġinali tal-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista. B'reazzjoni għal dan, il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq illi Robert Tabela, illi huwa dajjef, qed jagħmel minn kollox biex permezz tal-PBS jinstema' u biss fil-waqt illi joħnoq u jaħbi il-messaġġ tal-Partit Nazzjonalista. Bernard Grech sostna illi għal darb'oħra l-awtorità tax-xandir ta' deċiżjoni importanti favur il-Partit Nazzjonalista biex il-messaġġ lin-nazzjon illi wassal it-tnejn u l-PBS naqas illi xandar skont il-liġi jixxandar fit-19 ta' Lulju. U ansista li l-messaġġ ta' għadda nazzjonali qed jissokta li l-messaġġ li wassal it-tnejn għadu jgħod sal-lum u se jibqa' jgħod ta' żmien illi ġej. Għax din hija l-politika tal-Partit Nazzjonalista ta' ħarsien, ta' ġustizzja u ta' verità.